Is-Sibt 7 ta' Jannar, il-ħin, nofsinhar. Id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono jsejjaħ lil mezzi tax-xandir għall konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-Parlament. Konferenza li matula spjega r-raġunijiet wara l-azzjonijiet li ħa u d-dikjerazzjonijiet li jagħmel. Franco De Bono qal li mhux ser jibqa' jagħti appoġġ lil Lawrence Gonzi bħala Prim Ministru. Lest li tappoġġa l xi ħadd ieħor li jkun Prim kull min ikun basta mhux hu. Għal-mistoqsija ta' dan l-istazzjon, De Bono qal illi jaqbel li Gonzi għandu jitlob vot ta' fiduċja. Laqas jaqbilna illi nagħmlu xi xhur ta' inċertezza. Jemmen li l-Parlament m'għandux jistenna sa 18 ta' Jannar biex jerġa' jibda jiltaqa', iżda għandu jiltaqa' qabel. Saħaq ukoll li l-Prim Ministru għandu jmur ant il-President. Għandu jmur ant il-President, jekk mhux diġà mar jien naħseb kellu jmur. Il-Prim Ministru għandu jmur ant il-President. Għax this is democracy. This is democracy. Imur biex jirriżenja u jxogħol il-Parlament. Biex jaffarieh biex jaruh. De Bono qal li l-Prim Ministru qed ikun irresponsabbli meta ma jħallix deputat bħalu elett mill-poplu isemma leħnu dwar in-nuqqasijiet tal-Gvern. Nuqqasijiet illi ilu snin twal jiġbed l-attenzjoni dwarhom iżda baqa' ma natax widen. Mistoqsim il-ġurnalisti jekk jaħsibx li għandu jirriżenja, Franco De Bono wieġeb hekk. U inti tkun lesti tirriżenjanti? Għal ċirkostanzi? Għalfejn irriżenja. Għalfejn, x'inhi raġuni? De Bono qal li għandu jkun Lawrence Gonzi li jirriżenja għaliex din hija l-unika triq li bija pajjiżna jista' joħroġ mill-kriżi ta' bħalissa. Prim Ministru naħseb bħala kap tal-partit u bħala Prim Ministru fejn qed ngħidu madana mar kontra l-ispirtu demokratiku, fek mhux iktar mill-okkażjoni waħda, tajjeb għandu jirriżenja hu.